Malta 8 ta' Settembru, pajjiżna jfakkar jum il-Vittorja. F'dan il-jum pajjiżna ifakkar żewġ rebħiet importanti fl-istorja ta' Malta. Bħallum fl-1565 il-Kavallieri u l-Maltin rebħu fuq il-qawwa tal-Imperu Ottoman fl-Assedju l-Kbir. Dan hekk kif waslet l-għajnuna mingħand ir-Re ta' Sqallija u qawwiet oħra Ewropew f'dak magħruf bħala il-Grande Soccorso. Wara din il-ġrajja it-Torok ħallew il-Gżejjer Maltin wara 3 xhur ta' ġlied kontinwu madwar pajjiżna. Intant it-tieni assedju li għadda minnu pajjiżna u li huwa mfakkar f'din il-ġurnata kien dak tat-tieni Gwerra Dinjija. F'dan il-jum fl-1943 it-Taljani ċedew l-armi u kawżat hekk waqaf il-bombardament mill-qawwiet tal-Assi f'din il-gwerra. Din is-sena pajjiżna qed ifakkar il-100 sena mintu il-Parlament Malti approva jum il-Vittorja bħala l-ewwel festa nazzjonali ta' pajjiżna. Il-ħamis filgħodu l-President ta' Malta George Vella fakkar il-jum storiku ta' jum il-Vittorja. Dan hekk kif poġġa kuruna tal-fjuri f'riġej il-Monument tal-Assedju l-Kbir f'Mistraħ l-Assedju fil-Belt. Preżenti wkoll kien hemm is-Sendku tal-Belt Alfred Zammit. Wara kien hemm tqejjed ta' kuruni mill-Kumitat Festi Nazzjonali mal-qabar tal-vittmi tal-Assedju l-Kbir fil-Forti Sant'Angelo, mal-Monument tal-Vittorja fil-Birgu, mal-Monument ta' Malta rebbieħa fl-Isla, fost postijiet oħra.